Nilqawkom għal podcast ieħor Il-Biskuttin. Kafe u te għadu ma wasalx. Ma ġejjin. Ġejjin fit-triq. Fit-triq. Kemm tidher frisk. Nidher frisk. Tidher isek ġejt lura Malta ħadd gost. Ħafna. U wasal biex nerġa' mmur. Ejja tlaqna ħanibdew sa jsir. Imma għajt il-verità, meta tkun diħer bl-ajruplan u tibda tara l-Malta, xi tħoss? Eċitament. Imma ġieli tajt għall-erwieħ ġejt lura u ġieli tajt ħerbqajt fejn kont. Nefhem tmur fejn tmur id-dar terġa' tmur. U jiena nemmek li ma tiġix lura ma terġax tmur x'imkien ieħor. Ma allura ħen niġi lura. Ħalli nerġa' mmur. Ekku. Il-mistiden tagħna. Tistix tiffirma li ċekk, eh? Ejja, sa nifirma lek il-ċek. Mela għandek biex iddum holiday oħra. Ejja, sigla. Nitilqu għal podcast ieħor u l-mistieden tagħna illum huwa Joe Farrugia id-Dulli. Il-biskuttin liħor ta' qabel u ta' qabel. Xabel da. Kienu tajjeb. Ħalleħ fil-kafe u rtab. Le, kellek xi rispons tal-biskuttin? Il-biskuttin ta' Dulli. Bħal il-ħmiri. Il-biskuttina fal-George. Ejwa. Qed nistħajjin nifret fidejn żewġ piloti ħansifru. ġej minn Tunes. Speċi. Gost. Xi pjaċir. Mela, Joe Farrugia Dulli twilet fl-20 ta' April tal-1953. 70 sena. Milux li kellek il-birthday fil-fatt. F'April. F'April, niftakar mill-posti. Ejwa, Id-Dulli ta' 70 sena. Ta' 70 sena. Alla jbirek. Mhux ħażin. Għaddejt minn ħafna affarijiet, imma għadni għaw. Dal-aħħar snin saħtek inkwetat. Ejwa, inkwetatni naqra, mux li biss anke l-professur inkwetat. Nasib il-professur inkwetaw iktar minni, għax ma inkwetajċ. Rajt, kijak waslet, u memx taħmel. Jina niftakar il-konċert Kalamita mux ta' dis-sena. Tas-sena l-oħra, inti għettinna dal-waqt tal-operazzjoni. Ejwa. U jista' jkun l-aħħar Operazzjoni tal-qalb. fuq il-park. Għaxa ħanħajdlek, mux jena. U tista' tkun l-aħħar darba. U attanka fil-konċert. U jena, mux jena bis-setta, xanka qabel operawni, ġviri għamlu l-gizma tal-morda, ġviri għaxseb anku ma beżo. Il-bambin kull darba nitlaħdeħ, San Petru, inżel l-esfel jgħamil, inżel l-esfel, għax baqalek xtaħmel, inżel l-esfel. Imma dik tajba. Il-talba tiegħi dejjem tkun mulej nixtieq narak imma m'għandix aġla. Din għalli milli Dun George. Dun George dalli, il-bagalji l-esti, imma ġlu m'għandix. Isma' dalli George għad fil-lista tal-podcast. Isma' Dulli, waqt li kont qed tistenna kif qal Alfred tal-operazzjoni, inċorta bqajt għaddej bl-attivitajiet. Ejwa, le. U tmur tferraħ in-nies. Mal-anzjani speċjalment. Mal-anzjani San Francisco. Imma għajdli di, Dulli qabel tajli. L-aħħal mort tal-Parkinson. Tal-Parkinson. Għamiltilhom xow, għattilhom, kien hemm qabad jibkex, jgħidlek dan kif ġej daħħaqna u dieħal għal l-operazzjoni. Dikib se nsaqsik dwarha, imma il-fatt li jgħidulek dieħal l-operazzjoni, f'dal-każ kienet operazzjoni serja tal-qalb, u jgħidulek 50-50 bejn tibqgħu jew le 75. Anzi, kien hemm min qalli 90%. Ġifieri għalulek li titlaq. 75% tista' tmut. Ejwa, tista' tmut. Kif ħassejtek inti? Xejn, l-emozzjonijiet tiegħek kif kien? Orrajt tibda ġib il-mara miskejna u t-tfal ta' tfal speċjalment li mista jgawduk fl-axħar ta' ħajtek, fl-axħar zminijiet zbieħ għalihom il-nannu
Lilhom bdejt innimmissi ħafna tfal, xtaqt rajthom jikbru naqra ġifieri. Dulli dejjem sinċir nafek lilek. Aħna ħbib antiki issa. Ħafna fred. Il-fatt ma beżakx bżajt. Ħanajdlek, Kristu kol beża mill-mewt. Kulħadd jibża mill-mewt. Beża mill-mewt, ġifieri mhux ma bżajtx, ma tibżax. Tibża, xtajt kif se tkun il-mewt? Kif semmut? Sambati ħafna. Se nitlaq waqt l-operazzjoni ma nkun naf xejn. Tibda tewden dak il-ħin, mbagħad tibda tgħid ma m'għandix mhux miġġieled ma' Friedu, jien m'għandu miġġieled ma' ħadd, ħbib kulħadd. Ma qabel tħall fit-teatru tal-operazzjoni. Qabel tidħol għall-operazzjoni għamlu ħafna kuraġġ. U jibdew jgħidulek meta tara ħanadlek aħna l-isptar ta' Malta. Għandna servizz tajjeb. Wieħed mill-aqwa sptarijiet li hawn fid-dinja ħanadlek l-operazzjoni li għamlu lili 8 sptarijiet bissa u Fred. Fid-dinja kollha ġifieri, Malta wieħed minnhom u wieħed mit-tajbin u l-professuri tajbin għandna kulħadd jiġi minn barra minn Malta biex jiġi operat hawnhekk ġifieri. Jiena ħallejt fidejja għax ngħid u mek jgħidu li ħallu fidej tajbin. Fidej tajbin u fidej tieb, fidej il-mulej. Ekku, però il-mulej ma ridekx issa. Laqas, għalli nżel l-isfel, għandi bżon nħalis. Ma kellux abtit jitħammela. Għalli għandu minn daħħakni. Imma l-lum jew għadha rridu ntiru. Ntiru, s-seknajt, un-batnajt, issa skorsi ieħor u. Imma fil-verità, inti persuna li taħseb fuq il-mewt jew le? Le, ma naħsibx. Naf li rrid ngħaddi minnha, imma ma rridx noqgħod naħseb fuqha. Jien malli jiġi ħsieb tagħha, nara kif indaw. Però ġewwa Alla jbirek rajtek rġajt ħadd ir-ruħ. Le, dan l-aħħar rġajt mhux ħażin. Għamilt żmien naf li kont nqast ħafna u anke kull ġieli tara, pereżempju nies jien għadni nara żewġ nisa kważi ħarġuha, illallu kif sar. Ġifieri, u dik iddejqek. Illallu kif sar, mela kif sirt, ma fuq naf li ġifieri nqast ħafna u kawuċċuda. Imma dik il-ħaġa li noqogħdu attenti, mhux għalija x'jiena ma noħodix, imma tiltaqgħu ma' xi nies li forsi għaddew minn xi marda, ajwa għaddejjin minn xi marda dak il-ħin. Noqogħdu attenti anke l-ħars tagħna, anke l-handicap dawn li naraw ġol wheelchairs u hekk, noqogħdu attenti l-ħars tagħna. Għax u qast tmur, miskin, le, dik le. Isa bħala bniedem normali, għax inkella anka l-handicap ma taħsbux li huma ma jkunu jafu b'xejn, jkunu jafu mill-pożizzjoni li. U meta ftaħt għajnejk xatt, meta ftaħt għajnejja u xkien rajt Taradni hawn. Ara. Rajt il-Veronika l-ewwel, ara. Mela ma ħlist minni għas. Dik infaqat tibki għasra. Ħadd pjaċir. Imma din kienet saħħa tajba li bdejna bija, għamilna kuraġġ. Le, nagħmlu kuraġġ il-ħaddiem. Minnu għaddej minna, ġifieri u d-dulli mhux Jiena biex nagħlquha di tal-mewt, ġifieri ħafna nies meta titkellem fuq il-mewt jgħidulek unut li ma nitkellmux fuqha, irridu ngħaddu minnha. Jiena niftakar il-dottor Alfred Sant, issa mhux dejjem bilt ma dak li qal, ħafna drabi bilt ma dak li qal, nammiraħ. Ma naqbilx miegħu fuq kollox, imma da fuq kulħadd. Dottor Alfred Sant kien qal fil-fatt jien ma nibża, smajtu f'intervista, jien ma nibżax mill-mewt tiegħi imma mill-mewt ta' ħadd ieħor. U għandu raġun, għax jiena il-mewt Tommi pereżempju beżżatni u l-mewt ta' missieri u tkun taf li se jmutu imma se jbatu u l-firda Fred inti għaddejt minna, jien għaddejt minna. Il-firda kera. Il-ħajja hija sabiħa ngħidhom, il-ħajja hija sabiħa nibżgħu għalija u ngawduha. Għax il-firda la titlaq. Mifrut, noqogħdu orrajt immur noqogħdu ħafna ċerimonji u ċuċati għalija xamat u fjuri l-ħajja. Okej, daqshekk fuq il-mewt. Nitkellmu fuq il-ħajja. Spiċċat fuq il-fjuri. Isma' dulli. Il-ħajja sabiħa. Ħafna. Għax int għandek programm il-ħajja sabiħa. Sabiħa, verament sabiħa. Ħafna sabiħa l-ħajja. Dulli kurzità ta' ħafna. X'inhi? Din saqsewilna ħafna dil-mistoqsija biex nagħmlu wielek. Kif twilet id-dulli minn fejn ħareġ il-laqam? Il-laqam ta' dulli. Il-laqam ħana. Minn fejn ta' fejn tajlu kif twilet id-dulli.
Mhux kulħadd mill-istess. Kien hemm jifis minn il-majjistra, ma kienux jieħdu mill-isptar. Jifis minn il-majjistra jiġbdu. Fl-axħar tnej fuq il-patata, u bekk għaddu l-istess. Ħana dik dulli ħarġet mill-missier, ġviri għasjena l-oriġinali, ġviri missieri. Daka fi żmien l-antiki kien jilbsu taf il-nisa bidbiela twal u hekk. U missier kien għadu zaħira miex ma da, u kien hemm karettu, kien hemm wieħed qed ibeħħ il-frott u d-dulli fuq karettu. U dak meta ġibdilha d-dublet, kif tgħid lin-nanna kienet, ġibdilha d-dublet. Isli li dulli, flak id-dullija, isli li dulli, ma isli li dulli. U dak samaħħa, minn kienet beħħil da, għalla xrilu dulli, ixtrilu dulli. Għantlu għajja ħan ixtrilek dulli. U da tal-ħaxiex kull darba, trid dulli l-lum, isma, tgħidilek dulli, mhux dullija, dulli, dak dullija. U twildet dulli. U issa spiċċajtina, mhux ħan spiċċajjena u tfal dulli. Tnej id-dulli, tfal It-tfal id-dulli għajdulhom ukoll għaddu li trita warajju, bħal-mandien tri warajju. Mod speċjali flokal pażurri. Il-laqmijiet. Però l-laqmijiet, inta għandek xi laqam ġewx tad-donuts. Tad-donuts. Oriġinal. Mela, t-najlek. Ġewx tad-donuts. Le, għax ħafna jaħsbu, per eżempju, George huwa laqam. Ħareġ minn. Le, George mhux laqam. Le, Joe. Le, għali huwa laqam. Tad-donuts laqam. Le, minnu. Le, għaxu propja Joe. Ma George. Jisimni Joseph, imma George għalija nqisu bħala l-laqam tiegħi. Taf kif? U ħareġ minn kummida. Imma George mhux laqam, George isem. Tad-donuts laqam. Għal min jismu George fil-verità huwa isem. Mhux Imma għalija ma Inti taf li jisimniex. missieri kien qala li laqam Alla jħfirlu. Għalek. Il-kappillan. Għax kont inkun dejjem il-knisja. Kajjen, fretta. U missieri kien jgħid li ġej il-kappillan. Għamilt ħafna ta' Vera. l-abbati sa' prefekt. Però fil-verità missieri kien tapalollu. Tapalollu. Għandek wet minn Nasib naħa Tommi kella u kolla. Tal-fulir. Tal-fulir, mir-rabat. Issa l-fulir xinu, Fred? Fulir. Mir-rabat ġejda. Mill-fulir. Ġej mill-ful. Mill-fulu. U fil-fat il-familja tal-fulir ir-rabat jafu. Baqa, ġivir baqa. Għamil razza nasebu. Naħseb li il-nickname saw il-laqmijiet huma tradizzjoni tal-Maltin. Zbiħta għatin għatom, Fred. Isma ħafna minn Imma għaw min il-ħula. jieħu għalih saqlek bil-laqam. Le, per eżempju aħna tiġi l-gargur. Tajdlix Alfred, najdlek ta' minnu. Issejna. Issa jgħidu li Alfred Tapalullu, okej, ma l-Alfred. ħanajda. Però din laqmijiet hija tradizzjoni. ħanajda ma kifini, per esempio, dulli. Għaz nafx jisim, kważi nsejtu, jisim jax xilfet dulli. Pero taċ il-Veronika dulli jada. Imma u min jgħidilha d-dullija. Dendlu, ma jgħudux, ħanajdilkom tajdu li. Għadda laqam, Veronika. Mela l-ġubu Familja ta' xinu? Tas-soder. Tas-soder. Missiera kien. Soder, mux Ejwa, dak is-soder kien żewġ taħwa, s-soder u s-sapuna. Xuq kien is-sapuna. U kellna l-bluna żuri. Dawk li qegħdin jarawna George illum tajb jibatuna x'inhu l-laqam tagħhom, ta' xi jgħidulkom. Missiera. Ħalli naraw daqsxejn min qed jarana jibatilna kumment u jgħidilna l-laqam tiegħu x'inhu. Tajjeb? Tajjeb. Is-soder Mr. Veronika kien Timmaġina jgħidulek tal-papru. Per eżempju nafji tal-papru. ħafna anka baxxi laqmijiet. Laqmijiet baxxi. Dak dajjaqni. Ta' pes, da' sekk, Tad-duda. George tad-duda. Tal-pes. Għara taqla li s-sula George tad-duda. Bizzaja taħdi. Kemm importanti d-daħ. ħafna Fred, ħafna. Jiena nar ta' tnejn mhux mmur naqra mal-anzjan, ħasser ħaġ nar ta' tnejn dem mmur nagħmlu ram sa'tejn jiena Veronika. U tant jieħdu gost u tant mela. U kulħadd ngħidlhom jiena mhux il-papa ta' kulħadd irid. Joe, għandek xi attur favorit, jiena pereżempju kont nammira ħafna l-Fantozzi. Bħala komedjant. Fantozzi kien tajjeb ħafna. Mr. Bean, issa jien
Mr. Bean joġobni wkoll. Jien kien joġobni ħafna. Benny Hill. Benny Hill. Issa, kallu ġifieri. Tiftakru Dave Ellen professjoni. Jiena dejjem xtaqt nagħmel programm. Dave Ellen kien ikun. Bil-fiskun grok tal-whisky ħdejh, kien il-programm jisir fil-axija. Grok whisky biss. Jitċajta b'subajħ, għax kellu subajħ. Jgħid iċċajt anki doppju sens. U fuq il-papa u fuq Imma Malta, aħna preparati għal-programmek, per eżempju. Illum naħseb naċċettaw fretta. Għax per eżempju ċajta pastaza, ħana jgħidu. Le, mux pastaza. Le, ma ċajta pastaza kultant id-daħek. Mux ek. Ma skon, t-taħsel għana. Nkunu fenkata bejnitna najdu. ċajta, għajdinna ċajta dulli. ċajta. Mela, kienem manzjan, insomma, negozjant kbir, wasal fl-axħar da kellu 4 titfal, kombinazzjoni 4 ġil. U wasal fl-axħar ta' sajħan marru n-notar, insomma, biex għallu xtiqtiq wara mewtek, xtiqtiq. Għalli nishtiq, għalli li marra kif immut, ġarruni u ledi, għallu l-4 u ledi. Għallu ma xin il-raġuni. Għallu għax kif ġarrewni ħaj, nishtiq li ġarruni mejjet. Fakkart nifċajt ħadmu se juhu għalija. Fuq il-politika, nisperat ma juhu għalija ħax Malta taf kif sirna u imma sirna stumaċ. Anka dal-Facebook, anka tamel post pozittiv, per eżempju. Anka post, ma tafx kif jaħdu. Tamel post pozittiv, xalna l-faċċata tal-knisja, ija kullħat trid jgħajrek. Għax għadin taħlu d-dawl. Mela kien hemm wieħed. Din iċ-ċajta llum flok ir-riċetta. Ejwa. X'in sejtu ktir. Le naħseb riċetta ta' ċajt illum. Le naħseb hija tista' nfittxu fil-break. M'għandix break. Għas kafe. Għadu ġej. Wasal, ma nistgħux indaħlu fuq hawnhekk. Mela kien hemm wieħed. Jifsaħ cold coffee sa nieħdu. Isma' kien hemm wieħed laburist ħafna minn daw ta' Mintof. Tasbin. Laburist. Mintu fjam, m'għandek ċans iddawru. Għara ma tajdux kontra l-Partit Laburista, jew kontra l-Labor. U da kienet imut miskin. Palma jrid imut kulħadd. U t-tabib għalla senjura tiħli jrid għalla tiħli jrid. U marret għaltlu ton! Xitrit xi qabel tmut. Alla mill-li pjaċejr. Għaltlu xitrit. Alla, murik tibni tesserat fil-Partit Nazzjonalista. Għaltlu mela veret titlef. Għaltlu int laburist kbir. Issa xed tmut. Tidħol membru fil-Partit Nazzjonalista. Alla iva. Biex ma jkunx mit laburist, ikun mit nazzjonalist. Antik ma tajba. Biex ma jqos votu. Semmejt il-Mintof, u għadda għatmatta di ta' Mintof. Daka kienem u jħatlimu l-għarix fej Mintof. U da Mintof, ma naħseb meta konna għedin namlu zmin burdati għaw burdat. Kull darba għalli iġi l-sefax dal-ħabib ta' missieri kien immur ħdejk u jiġi ħdej missieri juqat jgħadju rakkuntalu kien nassab bħal missieri insomma u kien jiġi għajdi minn ta' frit jarak għalli iġi darba l-dull-izzar għalli iġi l-dull-izzar u ma morġ u darba għalli ridek għalli għalamlu ikla għalli ridek għatlu niġi u mort u da Mintof kien bil-bastu. Malajja, nistellik. Ma jaqlax il-bestu u jibqa nizel fuq spalti. Tim, għadnu nħossa frijet id-daqqa. Id-daqqa. Unbat xadna l-ikla. U ikla ta' minestra kien jesajjaru u vazetti minn fuq l-iskaffi u pikles u basal. Tista tajdenna kif il-tajt ma' Veronika. Ma' Veronika Lax dejjem ikun hemm l-ewwel darba. Ħana għedlek frijet, l-ewwel darba. Dik kienet tiġi moħta. Oħta kella oħta xelwa ħafna Natalija. Smanka Veronika. Mara sabiħa. Ma Kamila mija jirranġati. Għada sal-lum. Kamila mija jirranġati. Veronika. Għada sal-lum mara sabiħa. Mela, dik kienet tiġi oħta t-rest. U darba kienet qabda tiġi u kol fuq tarana n-restaw. U għattela tu għapart il-din, insomma, kena wieħed tu għapart. U xkien ta' parti jek, dejt nara xelwa, kut għada zeħra ta' xelwa, tifla samra. U dejt nittantajjena, u għankejta ġivir bdiet diħla.
U kien hemm ħabiba tagħha insomma u qabdetna ma' xulxin. Sa dan it-tant jien kont noħroġ moħra mill-mosta mill-mosta fl-għaxija u f'nofsinhar peress li kienet għadha kon noħroġ ma' Veronika. Ejja, imma konna ġast ħbieb dak iż-żmien. Imma mbagħad il-qoddim dejna l-ewwel bewsa li tatni jew tajta naħseb tajta jiena kienu backstage. Konna din qabel biex kejjer, konna l-vestuarju ġox kejjer, konna l-estajna xeplej, għattela zom li diw, u kien il-birthday tiegħu, u ġabit li kard. Għamet kien għandin titrijat bil-kard, happy birthday u dan zom, u jem rajtek ferħana, u għattela zom li diskora bil-vestuarju. U nżiltek u tajta kis, bil-vestuarju, ġlu, intilfet miskinu, għattan tħadu dan. U minn hemm bdejna, biex noħorġu naħatu. Mbagħad indunat li qed noħroġ marra oħra fl-għaxija u qalt li issa jew qalt li jew mal-oħra taħtela miegħek. Bdejna. Sajf jew xitwa dolli? Xitwa. Biex domandaj. Xitwa. Dem l-istess, sajf jew xitwa. Għandi sfida. Waj, ma tix domandaj dem l-istess. Xitwa anka jien. Isma. Shower jew bat. Shower jew bat. Għalja bas tajjart il-mikrofon. Shower. George, ħita miex da domanda. Għandi sfida. George, il-biskuttin iktar serju. Ħalli nifred. Mort il-bahra xina għalek najdlek xitwa ta' mort il-bahar, tiela mill-bahar mi ma tantx darbtej mort kun tijatwet il-xaqqa dil-ġimma. Sa' seħ iktar mistoqsijiet serji. Ija minuta naqra għandi sfida għalik u għaddulli. Robert Abela jew Bernard Grek? Ek saqsiħ, affarijiet serji. Għaj ma. ħana għajdlek. Dolli. Bernard Grek ħabib taħna, ġbir anka mal jara Doċ id-dur mal-lewza. Le, ħabib taħna, b'serjetà, ma Robert Abela għalija. Robert Abela. Aħjar taraħ. Nafu xkollu raħna, ma jimma naboċ l-oħrajn, ma Ma fit-mexxija tal-pajs preferi il-Robert Abela. Mela, għandi sfida tajjeb, jista' jgħinek Alfred. Mela ħarġet klassifika ta' 7 oġġetti li ma tistax tħallihom fil-karozza fis-sajf. Uħu nippruvaw kemm inti u Alfred taqtaw x'inhuma. Kondom? Le, mhux fil-lista. Mela ma jistax ħalli kondom fil-karozza. Immaġini hija klassifika xjentisti. Il-pet. Iż-żazax. Il-pet. Il-pet. Le. Le. Il-ġelat. Il-frott. Il-make-up. Il-make-up għaxin ħal. Fil-raba post. Il-pets medinx. Għara ma xoqot jara. Il-pets medinx jem. Nara, astara minna, astara. Ma nazidom. Sal-mikrofon. Il-ġelat mi jaċem. Le. Ma tistax. Mux imsejħ bħala ġelat. Tfal ma tistax tħalli ġol karuzza. Oġġetti. Oġġett, ma dak mux oġġetti, oġġett. Ejja, fred. Però parti ċajt, il-kondoms ma tistax ħallihom fil-karozza. Għaxaw, iż-żaz ħallihom fil-karozza u biex jemxu morru. Il-pilloli, ma tistax tħalli. Ma dinx hemm, qas. Mediċini. Mediċina. Le. Soft drinks. Iva, ma tistax tħallihom, speċjalment jekk ikunu fil-plastik. Ekku. Għax jikkontaminaw. Le mhux għalhekk biss. Jien għandi vizzju nħalli pereżempju l-ilma. Le, ma għax. Jgħassa taf kemm nar jekk. Xorb fil-plastik. huwa perikolus li jista' joqtlok. Jisplodi, mhux li Jatina idea sa xemm iktar. Ejja, pereżempju xi ħaġa tan-nisa. Issa sew. Il-make-up għatlek. Il-make-up għad nieħdak fil-raba post. Insomma, din mhux tan-nisa biss, nisa u rġiel. Li hija perikoluża da fis-sitt post. Jekk tħallija fil-karozza. Jużawha kemm l-irġiel u kemm in-nisa. Tisplodi. Lighter. Lighter fl-ewwel post. Ma tistax tħallija. L-iktar ħaġa. U warajja fit-tieni post biex ngħin ftit hemm xi ħaġa li għamilna sentejn. Bħal Dr. Barba. Baskla. Le, jgħidulna użawh. Alright. Disinfettant. Sanitizer. Sanitizer. Għaliex, għax naħseb jispiċċa. Naħseb jista' jisplodi. Aħna dem. Jisplodi. Spirtu. Veronika ġal-karozza tħalli. Kollu sejra. U taħsel u di. Spirtu, Għax biex għax jisplodi, imma. Dak mux jek joħroġ u bisħan. Fil-Covid da sem kont inħalli minnhom fil-karozza Sploda, sploda. U l-kollu ċab. L-ektar kont bid-dawk li t-istrijom 3 lira. Skolu waħda. Għalek ma jisplodux. Mux għax jisplodi, għax imur l-effetti għaw. Seba post. Xej baqa seba post. Ġell. Le, seba post inti t-pritka ħafna fuqu. Jaw. Ija. Seba.
U meta jkun hawn Dr. Barbara, per eżempju, jkun mistieden f'xi programmi tagħna, Mill-ewwel. dejjem taqbad fuq da suġġett. Ejja, seba' fred, post. kollhom morru fuq il-maskra. Dejjem. Mhux il-maskra, m'għandax taqsam Għax il-maskra. meta ngħidu sma' per eżempju Kalamita għandna l-itnejn għandna l-Barbara. Mela ħansaqsih fuq L-ikel. Seba' post, l-ikel. Mhux ovvja x'imur L-ikel mhux bix-xemx. hekk. Imma fis-seba' post. Xi ħaġa jużawha l-irġiel u n-nisa. Jiena tilħelu, n-nisa u l-irġiel. Ma relatata ma xiex. Ma sbuħija? Le, mhux ma sbuħija. Ma l-indafa? Per eżempju, Alfred kif daħal hawnhekk fl-istudju, għal ħares konna nbagħtu blaffan, jew bil-tuħtani Blasma. Fwieħa. Il-fwieħa. Il-fuja bistax ħalija fil-karozza. Hija perikoluża ħafna. Il-fwieħa. Raqsek l-esti? Fadal it-tielet post ngħidulkom jien. L-oġġetti bħal mobile, tablet, Mal-mobile xie dawk sħonu. xejn, le, Għax jisħonu jisħodu jista' wkoll. jisplodi. Mamma mia. Jisplodi, mhux se jagħmel. Insomma, Nimmaġina. hemm ħafna affarijiet oħra ma tistax ħalli Imma dawk huma fil-karozza. is-seba' naħseb- xejn, qas intek jista' jkun ma toqgħod fil-karozza? Laqas ħwejjeġ għax tiġi Xejn, x-xemx. xejn. Għas il-bomba tal-mosta ma naħsebx taħli. Isma' naħseb wasalna biex nagħlqu aħna. Le, dulli Ok. l-aktar ħaġa serje li għamilt jinnaf television, park, li mi l-aktar għal-qalbek. ħanajtek, jien kważi minn tal-ewwel mal-Juno Grek kont għamilt pasturi ċajru kienet serja u dik waħda għax forse kienet minn tal-ewwel imbagħad kelli Villa Sunset kienet tajba wkoll qed juru bħalissa viva l-Ministru bħallu fil-nofsija. Tista' tara. Kienet tajba hemm atturi li sfortunatament illum m'għadhomx magħna. Burdat insejtu, Għax burdat. ninsa l-bordati, għax kienet ninsieħ bordati. Isma' bordati qabel- sta tinsieħ. Jien bordati marbut maħna, fred. Burda, jena sirtna fid-du kontaf minnu d-dulli, ma sirtna fid-dulli ħalaxa. Le, jien per Konna eżempju sirt mistednin naf ħalaxa. minnu Dulli u Veronika, grazzi għal burdati. Imma l-Burdati. Naħseb dawk tal-età tiegħi Oh. sirt maħbub Burdati aktar magħna. ma kien fih xej Burdati. speċjali, kull ma Xejn, kena xejn, bieċa studio. xejn. Imma kien fih Konna ħafna. namlu, ara, in-nis kienu għacċana għal programmi ta' divertiment. U jien nara daw l-anzjani. U għana l-ħakna dak iż-żmien, ġo. Nara daw l-anzjani ta' 80 sena. Najta, jasemmu l-bordati. U l-bordati, għax bat ninsa li kważi lu 30 sena. Ara, Burdati- Ta' 30 sena minn daw kellhom 50 sena daw. Burdati twilet minn Joe Borch Hija Joe. u Alla jaħfirlu Joe Attard. Ġo għattart. L-ex-sindku ta' Taslejtu, mela. Li kien batalina għalina. U dawk li trif. Dak iż-żmien il-wan kena il-Super One, kena poċ fuq Burdati. ħafna. U li Kienu tawna ħafna poċ. Litri li konna reċi. Madu, fit-mix kajjer litri nferxu u ma xkajjer ta' litri kullħat. Kull fejt mu. Jena ftakar mass meeting tal-Partit Laburista, wara li daqqew l-innu tal-partit. Burdati. Ridu jdoqqu Burdati n-nis. Tant kem kien Kien popolari. popolari ħafna. Dik is-sena li kien rebel ħanajdlek law. Għax dak iż-żmien ma kien hemmx programm bħalma kien Burdati li mill-bidu sal-aħħar ħadd titħaq. Din, ħanajdlek, mux niftaħru, bil-pulizija kunu wasluna fuq il-park, b'serja ta' fred. Bis-serjetà. Bil-pulizija, bil-karozza. Biex naslu fuq il-park. Biex wasluna. Bil-pulizija maħna. Jien kont naħsbu ġej Alfred Sant, għax fi żmien Alfred Sant kollha nagħmlu. Darba fil-fat. Deħli naħna, kullħat iċabċab ħasbu li ġi Alfred Sant. Le, kien popolarissimo, dak wieħed minn. Dulli kem temmen fil-lealtà? ħafna, tkun lejali. Aħna, jien nħoss li hekk trid tgħix lejali, jekk inti laburist, lealtà lej il-Labor, jekk inti lej il-Madonna tal-Karmel, aħna lejali lejja. Tkun lejal ħafna, ġifieri jien nemmen bija ħafna. Ħafna. Id-dulli fadlinna ftit ħin, għax jikun għalunna. Kem is-soċjetà Maltija tweġġek, jew inkella iżommok il-fuq? Ħana għallek, jekk s-sib minn jiprofa jordmok, s-sib minn jiprofa jkisrek, għax ġeli per eżempju anka waqt il-show, għadda show jewek, s-sib minn u għamil, iġbi dak jkisrek, pero iktar s-sib minn jollik. Dulli, kiku tmur l-ura fi żmien, x'ma tagħmilx? Naħseb kollox nagħmel tal-jam. Tiżewweġ, ma terġax La niżewweġ u l-istess waħda jista' jkun. Istess waħda, bravo. Istess waħda jista' jkun. Proset ħaq ċabċipa. Istess waħda. Hemm xi ħaġa li ma tagħmilix, tajdi ma nagħmilix.
Milli għaddejt, ġifieri, milli għaddejt, dik li ma nagħmilix li niprova li ma weġġax il-dak li jkun għalla volja qatt ma provajt weġġa, ma nixtieq li nkun naf li qatt ma weġġajt lil dak li jkun. U fil-fatt se nagħlaq b'dan il-messaġġ. Nirringrazzjak minn qalbna, George, tal-li ġejt il-biskuttin. U se nagħlaq fismi u fisem George b'dan il-messaġġ għall-podcast li qal id-dulli. Ma nkunux dulur, ma nservux ta' dulur għal ħaddieħor. Għaliex ħafna drabi noħolqu dulur lil ħaddieħor jew b'xi post kontra xi ħadd, jew messaġġ bla doċċ, jew inkella ma nkunx lejali, jew inkella noħloq dulur lil partner billi ma nkunx lejali, pereżempju. Jiġru dal-affarijiet. Ħafna. Noqgħodu attenti, l-weġa' ħanajdlek taħfer imma tinsa leha. Kulħadd, ġifieri jaħfer jiena naħfirlek imma mhux se ninsa l-għamilt li. Dik kien jgħidha Mintoff, taħfer dejjem tinsa leha. Imma tagħmel sens li taħfer u ma tinsix? Ma tistax ma tinsix, Fred. Tipprova tinsa, imma inti ħfirt. Inti feliċi għax inti ħfirt il-dak li jkun. Kantant favorit? Kantant favorit għandi għandi ħafna favoriti, però Tom Jones? Le, iktar. Frank Sinatra? Tajjeb ħafna ma naraħ kiesa. Vera? Jiena toġobni ħafna Shirley Bassey, per Shirley Bassey eżempju. waħda il-reġina, dik ir-reġina, ħafna rġejjen imma. Li ma hija dik il-kantanta Maltija li fl-opinjoni tiegħek l-iktar għamlet suċċess? Rispeteri. Favorita miegħek? ħafna. Kanzunetta tagħha? Uħbib ukoll. Tema 79? Tema Ma tix tagħmlu lil Malti intu kollu? Jew il-ħaddemin kollha qed ngħid tajbi. Ma tema anke nselmu l-ħabib tagħna. Qabel nagħlqu infakru lil min qed isegwina għandna l-kompetizzjoni tista' trebaħkom €50 grazzi għal Merkanti Restaurant li jinsab fis-suq tal-Belt. Fit-terrazzin tas-suq tal-Belt. Kull ma tridu tajdunna meta twilet id-dulli, ġifieri batunna fil-kummenti. U issa nisjofu meta twilet id-dulli. Se toqgħodu ċemplu li. Għattilhom. Inti ta' u mela mhux għalhekk qed ngħidlek. Ma dak x'jagħmlu jagħmlu rewind issa. Joqgħdu ċemplu li. Issa jew ċemplu. Meta twilet. Jew ċemplu l-Alfred taraw il-Belt ir-Repubblika minn barra li tajdulu isma' dak il-bin minn Ma jgħidu li xejn. dik il-latrina mhux tajba. Għajdulu meta twilet id-dulli. Għas-servizz. Għadlu mija importanti. Aħjar nisma' meta twilet id-dulli mill-tgergi. Ejja Fred ħammorru. Grazzi li kontu magħna fisem it-tim kollu tal-podcast, nselmulkom.